U nil-qamana t-tini kellim li għanna mana dal-ħodu, id-deputat parlamentari Dr. Robert Abela. Grazzi Birgit-Tara, grazzi aħfruli tal-vuċi l-lum. Pero ħanquni din il-ġimgħa nazzjonalisti fil-PAC. Ma jridu jitalmu bxejn. Pero l-messaġġ tagħna nibqgħu inwasluh bis-saħħa. U segwejt b'interess ġimagħtejn ilu bħallum ġimagħtejn il-messaġġ tal-Prim Ministru fejn tkellem fuq it-10-year challenge. Il-10-year challenge li għandna fuq is-social media u għamel analoġija għall-aħħar 10 snin ta' pajjiżna. U foka, u naħseb li kienet analoġija importanti ħafna, fuq l-iżvilupp ta' pajjiżna mill-2013 sal-lum. L-iżvilupp enormi, l-bidliet enormi li esperjenza pajjiżna kemm ilna fil-gvern. U l-ġimgħa li għaddiet, ħabib tiegħi Edward Zammit Lewis reġa' għamel din l-analoġija tal-10 snin tat-10-year challenge f'livell ta' partit. Il-bidliet enormi, il-bidliet strutturali li kellna bħala partit mill-2008 sal-2013 u anke mill-2013 il-qoddim. U jiena nemmen illi dik il-bidla, dak il-proċess ta' bidla kontinwa, dak il-proċess ta' bidliet strutturali fil-partit jibqa' daqstant ieħor rilevanti llum. Għax huwa l-partit li fl-aħħar mill-aħħar huwa tagħna, huma l-laburisti li fl-aħħar mill-aħħar huma tagħna. U għalhekk irridu nibżgħu għan-nies tagħna. U dan il-messaġġ nibqa' waslu b'mod konsistenti. Ejja nibżgħu għan-nies tagħna. Ejja nibżgħu għall-laburisti għal dawk li dejjem kienu hemm. Għal dawk li dejjem hemmnu fl-idea laburista. Tul is-snin. Bla ma qatt tippretendew xejn lura. Li ma kienux hemm fi żminijiet isbieħ biss, imma kienu hemm fi żminijiet diffiċli. Fejn ma kien sabiħ illi tassoċja ruħek mal-Partit Laburista, fejn kien hemm żminijiet fejn kważi kont tistħi. Jiena bdejt l-università fl-1996. Is-sena ironikament fejn tlajna fil-gvern. Però kont toqgħod sajna kulħadd kien jaf min kont. Però d-daqqiet ma kienux żgħar dakinhar. Ftakar l-ewwel ġurnata, immaġinaw l-ewwel ġurnata Ottubru tal-Università, għadna kif tlajna fil-gvern u d-daqqiet ġejjin minn kull imkien. Ma kienux żminijiet faċli. U għalhekk irridu nibżgħu għal min kien dejjem hemm. U dik it-10-year challenge illi tant tkellem tajjeb dwar għall-Prim Ministru, ħabib tiegħi Edward Zammit Lewis. Jiena wkoll illum xtaqt li nitkellem dwarha. Xtaqt li nitkellem dwarha però mhux biss għall-10 snin li għaddew, imma għall-10 snin illi ġejjin, il-viżjoni li għandna aħna għall-10 snin li ġejjin. Fejn nixtiequ li naraw il-pajjiżna 10 snin oħra. U l-bieraħ ġie ppubblikat rapport tal-Aġenzija tal-Credit Rating Agency l-Fitch, illi ta' riżultat b'saħħtu ieħor ħafna l-pajjiżna, credit rating ta' A+ b'saħħtu, u kienu interessanti ħafna ir-raġunijiet għala din l-Aġenzija ta' Credit Rating it-tielet l-ikbar waħda fid-dinja waslet għar-riżultat prestiġjuż li tat lil pajjiżna. Fosthom semmiet l-ekonomija b'saħħitha, l-impjiegi b'saħħithom li għandna f'pajjiżna, is-salarji. Però semmiet prinċipju partikolari illi jiena nemmen huwa l-prinċipju li għandu jaħodna il-qudiem fil-mixja tagħna fl-10 snin li ġejjin. Il-prinċipju tal-governanza b'saħħitha. U hemmhekk din il-Credit Rating Agency tatna ċertifikat ta' governanza b'saħħitha li jiena nemmen għandha tkun il-bażi ta' dak kollu li se jigwidana għall-10 snin illi ġejjin. Riżultat li jġib fix-xejn dil-kritika negattiva li ġiet min-naħa tal-oppożizzjoni li jippruvaw jiggranfaw min diġi li jitkellem fuq perċezzjonijiet x'jaħseb xi ħadd mhux x'inhi r-realtà. Imma dan ir-rapport bil-fatti, mhux bil-perċezzjonijiet, mhux bl-idejat, bil-fatti jagħtina ċertifikat b'saħħtu kemm għandna governanza b'saħħitha f'pajjiżna. Tkellem ukoll dan ir-rapport dwar il-mod kif qaċċatna d-dejn nazzjonali. Il-2011 kellna dejn illi kien ta' 70% tal-prodott gross domestiku. Astemmen, 70%. Illum tafu kemmu? 47%. 47%.
U tkompli taqra r-rapport u tara il-prospetti sbieħ li għandu pajjiżna qudiemu. U għalhekk irridu nibqgħu naħdmu. U għalhekk ma nistgħux naqtaw il-gass, għalhekk irridu nibqgħu nimbuttaw il-qudiem. F'kull waqt għandna futur sabiħ ħafna. X'nara l-qudiem għal pajjiżna? X'nara li għandhom ikunu dawn il-prinċipji li għandhom imexxuna l-qudiem? Tibqa' l-governanza l-bażi ta' kollox. Però x'inhuma l-għanijiet ewlenin li għandna mmorru għalihom? L-ewwel fost kull prinċipju ieħor li nġibu fix-xejn il-faqar. Għamilna ħidma enormi f'dan is-settur. Bdejna billi rikonoxxejna li l-faqar ma kienx perċezzjoni f'pajjiżna kif kien jgħid li kien ħadd ieħor ta' qabilna li huwa realtà. U minn hemmhekk tittibda x'jekk ikollok problema biex tindirizzat tit l-ewwel tirrikonoxxiha. U għamilna avvanz enormi. Avvanz enormi però għadna ma għamilniex biżżejjed. U jiena nemmen illi l-mira prinċipali ta' pajjiżna titkun illi neqirdu għal kollox il-faqar. Bekk biss nistgħu nimmiraw għal kwalità ta' ħajja aħjar. Dik il-kwalità ta' ħajja aħjar, dik id-dinjità li jixraqlu kull wieħed u waħda minna. U kif tista' tagħmilha din? Ma tagħmilix billi sempliċiment inti titkellem dwarha, ma tittaġixxi. U kif taġixxi? Taġixxi billi tkabbar l-ekonomija. Tibqa' dik is-sigriet ta' kollox li inti tkabbar l-ekonomija. Għax huwa biss billi tkabbar l-ekonomija li inti jkollok minn fejn tqassam. Billi nżidu l-impjiegi, billi niġbdu aktar impjiegi ta' kwalità, aktar investiment f'pajjiżna, li niżviluppaw lil pajjiżna b'mod sensibbli. Jiena għalija min jitkellem u jgħid ejja waqfu l-iżvilupp f'pajjiżna. Nara xi ħaġa li ma tagħmilx sens. Meta għandna domanda enormi għall-iżvilupp f'pajjiżna, għandna domanda enormi għall-proprjetà li inti tgħid ħantella l-handbrake. Ħanwaqqaf il-ħruġ tal-permessi tal-iżvilupp. Ħanwaqqaf l-iżvilupp f'pajjiżna. Ħanwaqqaf it-tkabbir ekonomiku, ħanrażżan it-tkabbir ekonomiku. Din hija xi ħaġa li tagħmel sens u jiena nagħmel analogija x'nagħmlu kull wieħed u waħda minna fil-familji tagħna. Tkun f'sitwazzjoni fejn qed taqla l-flus, tkun f'sitwazzjoni fejn qed tavvanza fil-karriera tiegħek u tgħid ħaniqafha għax biżżejjed. Jiena għalija xi ħaġa li jebda missier tal-familja, ebda ġenitur ma jemmen illi tkun deċiżjoni tajba. U l-istess għandna nagħmlu aħna fuq livell ta' pajjiż. Però rridu nagħmlu dan b'mod sensibbli. Li l-iżvilupp ma jkunx żvilupp bla doċċ, ma jkun żvilupp bil-galbu, żvilupp iggalbat, żvilupp li jsir bi pjanar serju. Però m'għandniex nibżgħu. M'għandniex nibżgħu u m'għandniex nibżgħu minn kunċetti illi llum jistgħu jew forsi naħsbuhom li huma ġodda, li fil-verità mhumiex. Problema prinċipali li għandna f'pajjiżna hija iċ-ċokon tagħna. Hija fatt illi llum bit-tkabbir li kellna f'dawn l-aħħar 5-6 snin bid-domanda li għandna għal iktar investiment qed inħossu il-pis ta' ċokon tagħna. U hija realtà. Żewġ soluzzjonijiet tlieta imma liha. Jew li nieqfu u ngħidu għamilna biżżejjed u nikkuntentaw b'dak li għandna, jew se mmorru għal żvilupp illi fl-opinjoni tiegħi ma jkun sensibbli xejn, ma jkun iggalbat xejn li noħorġu l-barra mill-konfini tal-iżvilupp. Hemm l-għażla li nemmen għandha tkun hemmhekk niżviluppaw iktar fil-għoli, però is-soluzzjoni li nsibu siti alternattivi li jridu jinħolqu hija soluzzjoni li ma nistgħux narmuha. U hekk qed nitkellem fuq il-proċess tar-reklamazzjoni tal-art, illi naħseb smajtu ħafna dwaru f'dawn l-aħħar ġranet, kritika illi fl-opinjoni tiegħi hija mhux ħanejt inġusta għaliex kull min ikollu concerns ambjentali ma ngħidx li huwa biki tal-kukudrilli, anzi, nammira kull min ikollu concerns ambjentali. Però naħseb hija kritika li titissir bis-sens. L-ewwel nett, ir-reklamazzjoni tal-art mhijiex xi ħaġa ġdida l-pajjiżna. Niftakar illi fl-2017 kont fil-kampanja elettorali kont qed nagħmel id-door to door u kien hemm xi ħadd qalli ħanurik sa fejn il-baħar kien jasal fħal qormi. Il-baħar kien jasal fħal qormi fi żmien. Illum flok dak il-baħar hemm mibni il-Marsa Sports Ground, il-faċilitajiet sportivi tal-Marsa. Dak huwa proċess ta' reklamazzjoni tal-art. L-imsida l-istess ħaġa. Il-Freeport l-istess ħaġa. Ġifieri dan huwa proċess illi mhuwiex ġdid tal-pajjiżna. U m'għandniex nibżgħu minn dak illi huwa ġdid, m'għandniex nibżgħu mill-bidla sakemm dik il-bidla ssir b'mod sensibbli. Ħarsu lejn pajjiżi oħra li jimmeraviljaw f'dan il-proċess, jimmeraviljaw bil-mod kif ibbilanċjaw l-ambjent
ma l-iżvilupp. U fl-aħħar mill-aħħar nemmen illi l-kwalità ta' dan l-iżvilupp tkun illi jkollna suċċess fil-bilanċ bejn l-ambjent u l-iżvilupp. Inħares naħseb l-eżempju klassiku l-modell ta' Singapore, fejn għamlu proċess ta' reklamazzjoni tal-art u minn gżira għaqdu żewġ gżejjer, għamlu reklamazzjoni u l-lum taf x'għandhom fuqhom fuq waħda minnhom. Miżbla. Miżbla li hija attrazzjoni turistika u jmorru jieħdu r-ritratti ta' tiġijiet fuqha. Tant hija sabiħa, tant ħolqu mudell sabiħ ta' reklamazzjoni tal-art, tant ħolqu mudell ekoloġiku tajjeb, illi imorru in-nies bħala attrazzjoni turistika. U x'għamlu? X'prinċipji gwidawhom? L-ewwel prinċipju li gwidhom kien l-ambjent, li mhux biss jippreservaw l-ambjent imma jsaħħu l-ambjent. U rnexxielhom li mhux biss iżommu li kellhom minn dan l-aspett ambjentali imma tejbu l-ambjent. Hija xi ħaġa fenomenali. Fil-proċess tar-reklamazzjoni kellhom iqaċtu siġar. Minflok ħawlu 400,000 siġra żgħira. U bdew jużaw dan is-siġar bħala gauge, bħala mekkaniżmu biex jittestjaw jekk hemmx tossiċità mill-iskart li kienu qed jarmu hemmhekk. Ma jarmux l-iskart, jarmu l-irmiet tal-iskart għax l-ewwel jipproċessaw l-iskart f'inċineratur u mbagħad jesportaw joħorġuh għal fuq din il-gżira. U sabu li s-siġar kibru u s-saħħu. U għamlu t-testijiet u sabu illi l-ambjent beda jittejjeb, l-istess is-sibed, il-baħar. Tejbuh. U għajna nemmen illi dawn huma l-isfidi illi għandna qudiemna għax-xhur, għas-snin, għal-futur tagħna, li nkunu kapaċi noħorġu b'modelli ġodda illi sallum forsi qadna lura minnhom, imma li bil-galbu, b'inġinerija tajba, biħsieb tajjeb, b'pjanar tajjeb, b'governanza tajjeb fuq kollox, kapaċi naslu għalihom. Għax bekk intejbu l-kwalità tal-ħajja. U l-kwalità tal-ħajja tfisser ukoll li nibżaw għad-delizzi tradizzjonali tagħna. Għad-delizzi li għamluna Maltin. Għad-delizzi li sallum forsi hemm min għad pass lura, qed nitkellem hawnhekk fuq min huwa dilettant tal-motorsports. Għandna komunità qawwija ta' dilettanti tal-motorsports. U nemmen ukoll li din hija komunità illi rridu nibżaw għaliha. U jiena naf li isir ħafna u ħafna ħidma biex eventwalment naslu għal dik l-aspirazzjoni tagħna, għal dik l-ambizzjoni tagħna wkoll illi jkollna racetrack f'pajjiżna, illi tagħmel ġieħ lil pajjiżna, illi ġib turizmu, illi ġib investiment ġdid, illi jkollna faċilitajiet illi qatt ma rajna bħalhom f'pajjiżna. Però wkoll dan irid isir bi pjanar, bil-galbu, biħsieb, u billi dejjem inżommu dan il-bilanċ tant kruċjali ma sensittiv bejn l-ambjent u l-iżvilupp. Ħbib tiegħi, fl-aħħar mill-aħħar aħna gvern illi nemnu fil-ġid komuni. Illi f'dak kollu li nagħmlu nemnu illi dawn iż-żewġ prinċipji l-governanza tajba, il-ġid komuni irridu imexxuna l qudiem fil-mixja tagħna biex dejjem ikollna pajjiż aqwa milli sibnieh. U nemmen ukoll li huma dawn iż-żewġ prinċipji fundamentali illi jridu joħduna lejn l-10 snin illi ġejjin. Prinċipji tant huma sbieħ illi għandhom ikunu l-bażi ta' kull gvern, it-tmexxija tajba, tmexxija trasparenti, il-kontabilità u l-ġid komuni li aħna naħdmu fl-interess ta' firxa wiesa tal-poplu tagħna. U dawn huma l-ambizzjonijiet tagħna l-futur ta' pajjiżna, dawn huma l-idejat li ta' kuljum inħabtu bħala grupp parlamentari, bħala kabinett, daw l-idejat li nistgħu naqblu ma' uħud minnhom ma taqbilx moħrajn, imma li jkollna dibattitu tajjeb jiddistingwina minn ħaddieħor x'interessa. Rajna f'nofs din il-ġimgħa għax kull darba sfortunatament jippruvaw itellawna l-handbrake f'din il-ħidma tagħna, reġgħu marru l-qorti. Reġa' Simon Busuttil mar il-qorti, reġa' talab il-qorti biex tibda dak li qaltlu jien ma rridx nibda, u dil-ġimgħa reġa' kellu riżultat fejn il-qorti qaltlu tippruvax tqajjem lil-mejjed. Simon Busuttil fit-8 ta' Jannar li għadda jkollu deċiżjoni ta' qorti f'pajjiżna illi tgħidlu ieqaf ejja ħabbat il-bib tal-qorti b'inkjesta wara inkjesta wara inkjesta. Għax il-qrati ddeċidew. Fl-14 ta' Jannar ġimgħa wara reġa' mar. U issa din il-ġimgħa il-qorti reġgħet qaltlu terġax tiġi hawnhekk. Terġax tiġi hawnhekk u tipprova tqajjem dak li l-qrati tagħna iddeċidew dwaru b'mod finali.
U bibtijaj però dak huwa dak li jaf jagħmel il-Partit Nazzjonalista aħna nħarsu l-qudiem lejn elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li għandna fil-25 ta' Mejju nħarsu l-qudiem lejn dan it-tim straordinarju 14 persuna li għandna l-privileġġ li jkunu fit-tim tagħna biex jirrappreżentawna f'dawn l-elezzjonijiet. U l-messaġġ tiegħi huwa wieħed, irridu nivvutaw lil kull wieħed u waħda minnhom. Dawn huma elezzjonijiet illi jekk tivvota l-kandidat, jekk tivvota l-tnejn għal raġuni jew oħra, tkun qed tuża nofs vot. Tkun qed tuża nofs vot għall Partit Laburista, nofs vot għall Partit Nazzjonalista. U għalhekk l-appell tiegħi minħabba s-saħħa li għandu l-wirt f'dawn l-elezzjonijiet li tivvotaw lil kull wieħed u waħda mill-kandidati fuq il-lista tal-Partit Laburista. U nafu li huwa messaġġ li żgur se jgħaddi l-Prim Ministru anke fil-kuntest ta' dak li rajna dalodu, l-elezzjoni it-tellieqa tibda xejn b'xejn. Minkejja n-numri li nisimgħu, minkejja s-siġġijiet li nisimgħu, tellieqa tibda bħal kull elezzjoni oħra, tibda xejn b'xejn, però fil-mument illi tissaffar is-suffara rridu nkunu hemmhekk bis-saħħa biex nibdew niskurjaw gowl wara gowl wara gowl billi nikkonvinċu illi aħna għandna l-aħjar programm għal dan il-pajjiż, għandna l-aqwa kandidati, għandna l-aqwa pjan, għandna l-aqwa viżjoni biex inkomplu biex Malta ta' għada tkun dejjem aħjar. Grazzi. Grazzi hemmhekk lil Dr. Roberta Bela.